Ġermaniż ta' 46 sena ndarab gravi wara li ġie aggredit minn żewġt irġiel u approva jaħrab iżda iż-żewġt irġiel komplew jaggredixxuh. L-aggressuri serqulu l-basket u ħarbu minn fuq il-post. Il-każ seħħ l-ħabta ta' nofs il-lejl fil-Ġnien tal-Gżira. Fuq il-post issejħet l-għajnuna ta' membri tal-Pulizija u tim mediku illi aktar tard ħall ir-raġel l-isptar Mater Dei għall-aktar kura. Il-Pulizija għadha għaddejja bl-investigazzjonijiet dwar dan il-każ u bit-tfittxija taż-żewġ aggressuri. Raġel ta' 49 sena ndarab gravi wara l-indarab barma li taqtaw bil-ponta minn raġel ieħor. Il-vittma sofra ġrieħi f'wiċċu. L-inċident seħħ għall-ħabta tal-11 tal-Ħamis fil-għaxija fi Triq Nazzarenu f'Raħal Ġdid. U għattieħed fiċ-ċentru tas-saħħa ta' Raħal Ġdid u aktar tard ittieħed l-isptar Mater Dei għall-aktar kura. Il-Pulizija għadha għaddejja bl-investigazzjonijiet dwar dan il-każ u bit-tfittxijiet tal-allegat aggressur.